Għalija huwa inaċċettabbli illi xi ħadd illi għax ma żilx it-triq tal-istudju imma żgur li għandu ħiliet għax kulħadd għandu ħiliet jiġi kkundannat għal ħajtu kollha bil-fors għall-inqas paga possibbli. Għaliex hemmhekk ikollok il-problemi ta' riskju ta' faqar, hemmhekk ikollok problemi soċjali illi jistgħu jqumu fejn jeżisti l-faqar. Għandna issa immorru il-pass li jmiss li huwa pass loġiku. Vot 16 imma vot sħiħ. L-elezzjonijiet kollha, referenda kollha, kemm nazzjonali, kemm Parlament Ewropew kif ukoll kunsilli lokali. Il-Gvern qed jgħid li hu favur vot 16 imma aħna ngħidu lill-Gvern jekk inti favur kull m'għandek tagħmel huwa allura illi tressaq din immedjatament għad-diskussjoni u tivvota favur tagħha.